April tal-1942, 80 sena ilu, xahar mill-aktar kiefer u qalil għal Maltin li kienet kważi seċċedi minħabba in-nuqqas ta' riżorsi li kien hawn. L-akbar attakk mill-ajru mill-qawwiet Ġermaniżi u Taljani seħħ fis-7 ta' April tal-1942 propju bħallum 80 sena. Dan hekk kif seħħ attakk li dam 11-il siegħa u 40 minuta. Dwar dan il-jum ta' 80 sena ilu tkellimna mal-istoriku Mario Farrugia li jmexxi l-Fondazzjoni Wirtartna. Fis-7 ta' April 1942, 80 sena ilu, propju bħallum jiġifieri, sar l-iktar bombardament qawwi sa dakinhar. Illi fih ħadu sem mijiet ta' bombers u fighters tal-assi ġifieri Ġermaniżi u Taljani, illi xeħtu xejn anqas minn 280 tunellata bombi. Irdu ngħidu li dana ir-rejd kien fil-fatt l-2001 tal-gwerra. Fost il-binjiet li ntlaqtu minn dawn l-attakki kien hemm it-Teatru Rjal fil-Belt. Dan it-teatru iġġarraf f'attakk għal ħabta s-6 ta' filgħaxija fejn anke iġġarfu it-toroq tal-madwar. Waqt dawn is-sigħat twal ta' attakki iġġarfu madwar 70% tal-binjiet ġewwa il-Belt u l-Florjana. F'dik l-okkażjoni intlaqat it-Teatru Rjal, intlaqat il-Kastilja, ġiet imġarfa kompletament il-Berġa ta' Franza, il-Berġa ta' Auverna, intlaqat hawnhekk fejn qegħdin aħna. Fil-fatt propju hawn fejn qegħdin fejn Saluting Battery, l-arkata kienet nofsa niżlek kollha wisfel dak iż-żmien u kif fil-fatt kien mitwieħed. Minkejja kważi 12-il siegħa ta' bombardamenti tilfu biss ħajjithom 13-il persuna li kienu jinkludu 6 irġiel u 7 nisa u l-etajiet ivarjaw bejn l-4 snin u 60 sena. Mario Farrugia għalmana kif kien hemm fattur wieħed li jen sabiex ma kienx hemm ħafna iżjed imwiet. Fortunatament, minkejja d-devastazzjoni kbira ta' dawn l-attakki, mhux attakki wieħed serja sħiħa ta' attakki li bdiet kmieni fil-għodu u bħad sejra sa filgħaxija. Fortunatament ma mitux ħafna nies, kollox mitu xi 13 bir-ruħ u ħafna minnhom qas mietu fil-Belt u l-Furjana. Grazzi għal xiex, grazzi għall-Area Shelters, l-Area Shelters li kienu tħaffru sa dakinhar u mbagħad kienu biżżejjed biex jipproteġu n-nies naturalment kontra il-bombardamenti. Il-Maltin kienu donnu seqtu qalbhom iżda żammew sodi u ta' dan il-kuraġġ Malta ingħatat il-George Cross mingħand l-Ingliżi aktar tard f'April tal-1942.